Il-wara nofsinhar it-tajjeb u nilqakom mill-ġdid tal-episodju ieħor mis-sensiela Etimoloġija. Marzu daħal ġmielu. Kważi wasalna f'nofsu dan huwa l-25 episodju ta' dan il-programm. Għal dawk li qed jingħaqdu magħna llum għall-ewwel darba matul dan il-programm qed nesploraw il-ġrajja wara l-kelma biex naraw minn fejn telqet it-tifsira tagħha sakemm waslet għandna llum. Xi drabi meta nifqu biss mat-tifsira li l-kelma jew espressjoni għandha llum il-ġurnata, inkunu qed nitilfu ħafna mis-sens oriġinali tagħha. Bis-saħħa ta' dan il-vjaġġ li qed nagħmlu flimkien qed induqu aktar mir-rikkezza tal-lingwa. Tlaqna minnu fih biex nitkellmu dwar l-ewwel kelma. Oqgħod kwiet għax xiġi għalik il-babaw. Kull kollox għax hemm il-babaw taħt il-mejda. Min jaf kemm il-darba smajna dawn il-frasijiet meta konna għadna żgħar u min jaf kemm il-darba għadna ngħiduhom illum lil xi tifel jew inkella xi tifla mqarba. Tajjeb jew le, bażikament il-babaw kien u għadu parti mit-trobbija. Imma dan il-babaw x'inhu? Minn fejn ġejja? Dan il-mostru ikraħ li jbeżza l-itfal huwa xi ħolqien tagħna l-Maltin? Tul il-programmi li għaddew intqajna ma' diversi kliem u anka idjomi li jaħloqnihom aħna il-Maltin stess. Ħolquhom missirijietna li anke jekk skola ma kellhomx kienu intelligenti biżżejjed biex dak li josservaw fin-natura, dak li kien idawwarhom, l-affarijiet komuni, applikawh fil-lingwa biex jikkomunikaw bih. Madankollu Malta qatt ma għexet f'iżolament. Il-pożizzjoni tagħha fiċ-ċentru tal-Mediterran għamlitha importanti. Malta mhux biss kienet maħkuma minn qawwiet diversi, imma minħabba l-pożizzjoni strateġika tagħha servit ukoll ta' port importanti. Għalhekk it-taħlit tal-Maltin mal-barranin kien kontinwu. Ħadna mingħand il-barranin tradizzjonijiet u drawwiet imma anke kliem u vokabularju. Il-babaw huwa wkoll xhieda ta' dan. Mhuwiex xi mostru Malti. Il-kelma tinsab forom differenti imxerdin ma' xi pajjiżi oħra tal-Lvant tal-Mediterran. Is-sens dejjem huwa l-istess. Il-babaw jiġi għat-tfal imqarbin. Fl-Italja u fir-Rumanija isejħulu wkoll ir-raġel l-iswed. It-Taljani pereżempju jpinġuh raġel twil libes kot iswed tqil, barnuża sewda jew kappell iswed biex wiċċu ma jidirx. L-Sloveni mbagħad ipinġuh bħala spirtu u l-Griegi u ċipriotti jagħmluh jistaħba taħt xi sodda. Fl-Eġittu mbagħad jisħajluh ħlejqa tal-lejl libsa l-iswed li tbeżza l-itfal imqarbin. Il-forma tal-kelma hija dejjem simili. Tismaħa fejn tismaħħa, tinstema' kważi l-istess. Mela anke aħna l-Maltin il-babaw importajnieh minn barra. X'aktarx mingħand il-ġirien tagħna Taljani għax is-sens huwa l-aktar wieħed li jiġbaħ lil tagħna. Dan huwa eżempju ieħor ta' kemm it-taħlit mal-barranin huwa wkoll importanti. Prova wkoll kif ngħidu kemm il-darba ta' kemm il-lingwa hija ħajja u kemm hija tan-nies tantu hekk li anke aħna komplejna niżviluppaw it-tifsira ta' din il-kelma u llum nużawha anke biex noħolqu sens ta' skantament. Kważi kważi illum il-ġurnata il-babaw minn xi ħaġa kera immens, xi ħaġa li tbeżza xaret tintuża biex tirreferi għal xi ħaġa sabiħa ħafna. Dwar dan ejjew niltaqgħu mal-Professur Charles Briffa li anke fuq il-babaw ir-riċerka u għandu xejdilna. Il-kelma babaw tinstab forum differenti f'partijiet differenti, speċjalment dawk li jmissu mal-Mediterran ħafna drabi. Right? Hija idea, okay? Per eżempju, fil-kunċett Taljan, il-babaw kien raġel iswed ikraħ hekk, kulturi wkoll li pinġuh bħala monstru, u kif inti ibeżżaw l-itfal il-babaw bih. Imma il-babaw qatt ma kien jisraq it-tfal, jew jikolhom, għax ġieli kien hemm min jgħid hekk, però qatt ma kien hekk, fl-ebda kultura mi hekk. Imma kienu ibeżżawhom biex jobdu daqsxejn iktar, għax jiġi l-babaw għalihom. Per
pereżempju jiena niftakar meta ċerti familji ikunu pereżempju qed jieklu u jkun hemm xi tifla li ma tkunx tittiekol il-minestra pereżempju. U l-mamma tagħmilha jaqbillek tiekol għax taħt il-mejda hemm il-babaw u jiġi għalik jekk ma tikolx u dik kienet tibżgħu tiekol. Niftehmu kienet minn dik it-tip. Però l-idea tal-babaw hija illi ibeżżgħu biss u mhux illi it-tfarsa jiġrilhom xi ħsara jew dan. Naturalment imbagħad l-iżvilupp jagħti sfumaturi anke tifsir ieħor. Aħna fl-espressjoni Maltija għandna wkoll taf x'karozza għandu babaw. Ġifieri żul minn hawn strada skemmi sabiħa jew kellha illallu xi tfajla babaw dik. Għax niffansja ħafna, siba attrajenti ħafna. Xi ħaġa li tidher sabiħa ġifieri jew xi ħaġa kbira. Ftehmna? Ġieli wkoll tinsema ikraħ babaw. Hemmhekk qiegħda għal l-ewwel l-idea ta' dan il-monstru. Fit-tieni parti ta' dan il-programm se nerġgħu nagħmlu referenza għall-isem ta' tajra partikolari għax kif dejjem għedna anke dawn jikxfu is-sabiħ tal-lingwa u anke l-intelligenza ta' missirijietna li ħolquhom. Fost oħrajn rajna tajri li ħadu isimhom għax xi parti minn ġisimhom tixbaħ lil xi għodda partikolari. Rajna pereżempju x-xifa li l-munqar tagħha xebħuh ma' għodda li kienet użata ħafna mill-iskarpana. Tajr ieħor ħadu isimhom mill-funzjoni jew aħjar mill-imġiba tagħhom, jiġifieri minn dak li huma jagħmlu. Hekk ġara fil-każ tal-ħuttafa li dwarha se nkunu qed nitkellmu llum. Il-ħuttafa hija għasfur żgħir li spiss naraw f'pajjiżna fil-pasta tar-rebbija u l-ħarifa. Fl-aħħar snin xi pari saħansitra qed ibejtu wkoll fuq gżieritna. Imma minn fejn ġej l-isem ta' din it-tajra? L-isem ħuttafa ġej mill-verb ħataf. Isimha fil-fatt ġie żviluppat minħabba il-mod kif din taqbad l-ikel tagħha. Il-ħuttafa fil-fatt taħtaf l-ikel mill-ajru, jiġifieri waqt li tkun qed ittir. Il-munqar tagħha huwa wieħed żgħir ħafna, imma għandha ħalqa fil-fatt wiesa mhux ħażin, dan jgħinha tixkuma aktar dubbien u nemus mill-ajru. Qed taraw anke hawn minn osservazzjoni missirietna poġġew dak li raw fil-prattika u ħarġu bl-isem ta' din it-tajra li sikwit kienu jilmħu fuq ix-xtajtiet tagħna. Niltaqgħu ma' Jason Aloisio minn BirdLife Malta biex inħalluh jispjegalna aktar u anke jagħtina eżempji oħra ta' tajr li isimhom jirrifletti l-imġiba tagħhom u li saħansitra spiċċaw daħlu wkoll fl-idjomi tagħna. Ħuttafa hija għasfur tal-pasta komuni ħafna f'dawn l-aħħar snin. Bdiet tbejjed anke f'pajjiżna f'għawdex iktar milli f'Malta. Ittir għal ħinijiet twal din biex taqbad insetti bħal nemus pereżempju mill-ajru. M'għandix xi munqar kbir ħafna għax ma tantx għandu funzjoni daqshekk il-munqar, però ħalqa jinfet meta tiftħu huwa pjuttost kbir għad-daqs tar-ras tal-għasfur. Allora qiegħda taħtaf il-ħin kollu daw l-insetti mill-ajru waqt li qiegħda ttir għalhekk ħuttafa. Ħawwiefa għasfur mill-istess razza tħuf. Ħin kollu ttir l-emmulaw, tħuf l-emmulaw l-istess ħaġa biex taqbad l-insetti. Is-seqer tissaqqar, tosserva. Hija xi ħaġa li jagħmel dal-għasfur speċjalment tip ta' seqer ngħidu l-Ispanjolet illi qatta' ħinijiet gliding jissaqqar bil-Malti itir fl-istess post u josserva x'hemm taħtu biex ma l-iċken ċaqliqa jaħtaf il-priża
xi gremxula xi ġurdin żgħir biex jikol ovvjament. Interessanti ħafna wkoll kif ċertu affarijiet daħlu anke fl-idjom, għandu għajnejn ta' seqer, għax is-seqer huwa magħruf li jara ħafna, jissaqqar. Daw kollha huma kliem mbagħad li jinħolqu minn dawn l-ismijiet u l-osservazzjonijiet li l-poplu dak iż-żmien iktar millum kien jagħmel tan-natura. Dik l-informazzjoni niġu fit-tmiem episodju ieħor mis-sensiela Etimoloġija. Fl-ewwel parti tal-programm illum rajna kelma li daħlet f'Malta mit-taħlit tagħna mal-barranin, anke jekk kif nagħmlu ħafna drabi, aħna l-Maltin, għamilniha tagħna u s-sens tagħha bid-dinni ukoll. Fit-tieni parti komplejna nikkonfermaw kemm il-lingwa hija ħajja u tan-nies billi ħarisna lejn isem ta' għasfur ieħor li ismu jirrifletti l-imġiba tiegħu. Jien nerġa' nkun magħkom bħallum ġimgħa b'episodju ieħor ta' Etimoloġija. Sa dakinhar insellmilkom u nawguralkom ġimgħa mill-aqwa. Saħħit. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintunaw mal-ħemda il-ġmil tan-noti titqanqal is-simpatija